Il-pubbliku se jkun qed igawdi minn servizz ta' SMS f'każ li l-kawża fil-qorti tkun differita. Bis-sistema l-ġdida l-partijiet fil-kwistjoni jistgħu jażlu li ma' kawżi ta' natura ċivili ikunu jridu jiġu avżati b'SMS f'każ ta' differiment, kif ukoll li jiġu avżati d-deferimenti tal-kawżi ċivili kollha tagħhom. Aparti mis-servizz tal-SMS, il-Gvern diġà implementa servizzi fejn id-digreti u x-xhieda jiġu mibgħuta lill-avukati permezz ta' email. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici ħabbar li l-Gvern huwa impenjat li jwettaq riforma sħiħa fil-kamp tal-informatika sabiex il-qorti tagħti l-aħjar servizz lill-pubbliku. Il-Gvern se jkompli implementa bidliet u għandu miri ċari li jridu jiġu imwettqa fix-xhur li ġejjin. Fost dawn hemm il-faċilità li wieħed jippreżenta atti ġudizzjarji f'Malta jew f'Għawdex. Faċilità oħra li l-avukati li jservu fil-qorti mill-uffiċċji tagħhom ikollhom aċċess għall-informazzjoni kollha relatata mal-kawżi u atti ġudizzjarji li jkunu għaddejjin.